Il-posta mhux qed jaħdmu ħadd, posta mhux qed jaħdmu għat-top-ups u l-ħwienet minn kellhom spiċċawlhom illi hawn fil-QLF kemm biex isseħna se mmorru minn taħt l-anzjani. Nsumi tmur Mater Dei, ikollok appuntament 2 hours jgħaddu rajt, mela taqta' ticket ieħor ta' 25, dak 50. Jekk nerġa' noħroġ fil-għaxija kif kont nagħmel qabel b'ġurnata immur fil-għodu fil-għaxija, nerġa' għandi 25 biex immur u nerġa' 25 biex niġi. Iżgur li jola mhux iddawlu l-ilma se jeħdilna. Laqli tagħna. Ġejt fid-disa bomb tlaqt mid-dar. U nofsija biġġejtaw. Ma jekk jisrajku aspolizzija u kulħadd jiġielet u jitajar u jidħlu mill-ġini u aħna din hawnhekk. Esit ċaqlaqna minn hawn. Għax qalli jissek tagħlaq sa'tejn tarġa' tħallas. Ġejt minn darbiet hawn. U bid-disable card u ma tinqedix. Disgrace qegħdin. Għandek xi kumment lill-awtoritajiet xi messaġġ forsi? Jagħmlu n-nies ħalli n-nies ma tistenniex hu. Mhux b'disable card. Tlajt minn darbiet u ma nistax ninqeda. Jiena pereżempju li applikajt għalija minn April. Jiena u tat-tifla. Għadni ma rċevejtix. Biex nitravilja llum għandi bżonn 10 euros. Ġifieri 10 euros kuljum għal sabatija għandek 70 euros jista' jkun? Ma jistax ikun. Illi ma ħallejtx l-aħħar applikajt minn April. Ġifieri naħseb li kieku rridu jaqdu lin-nissew ma kinux jibdewha millum, kienu jħallu jirċievu kulħadd il-cards u jibdewha sura ta' nissew. Kelli jħallu il-7-day ticket jeżisti naqtaħ minn fuq tal-linja għax ma tagħmel sensu. Jiena disabled, għallu ma ħansaw nofsa fil-ħodu għax għattlom biex namel di ġdida batuli bizbal. U jiena n-tamela fuq di, għalli s-sala wara ma nimissek. Sistema ħażina, l-ewwel is-sistema tal-mobile titħallas għaliha. Infaq tixtri ulu jiena biex provajdi t-topjar kard u ma ndejx. Ħer kif kienet naħseb bil-birjet tħallas u titlaq. Jiena naħseb sija u nofs. Satej. Tixtar mhumiex xejn xejn mhumiex tkiju. X'ma tirvillax imbagħad fl-xemx. Dik suppost jagħmluha fuq FIFA nu biex titħallas. Imbagħad il-post office. Orraj, ma tħallas, imma titlaq 50 cents mill-ewwel, għax qalli wieħed. Kif tistopjalek joħodlok 50 cents. Jiġi minn flok 450 tiġi minn flok 5 tiġi 450 ju. Dak li sta ngħidlek jiena. Taħseb li hemm lokal titjib fis-sistema? Jien naf ma dilli xejn, jien nużalejla ħafna. Mis-6 u nofs, fis-7 kwart wasalna l-belt ma ħażabbar. Dalodu ma kellix il-kard 30 euros għax ma kienx biljetti biex nimliha. Issa mlejta 1 euro xorta għax mhux jimmarkaw il-magni. Ħana ġaħala 2 euros oħra l-erba tal-linja 8 euros dal-għodu. Mort naqra lira dal-għodu. Ġifieri minn 20 euro għandi 12 euro. Il-karta għadha ma ġitlix il-qata xal, għadha ma ġitlix. Jien kelli 15 euro fuq il-kart, all right? U dal-għodu tajtu l-kart u għalet ħalas 2 euro. La kelli l-flus ġofija. Kif nabatu ħalas 2 euro jiena? Tuttet jam ċans għadam jibdew tu għam naqra ċansu. Fiex ħin tamela mal-dik, mal-magna, miex edha tiħu. Mbagħad x'għamilt biex xlejt? Għallin nitilaw issa jirranġaw is-sistema, ux. U provajt mur tirranġa? Mun nirranġa mkju tal-bijati Pawli jew.